Proprju l-lejla ħajkun qed jingħata bidu għall-Kampjonat Ewropew, magħruf aħjar bħala l-Euro 2020. F'Stadju Olimpiku ġewwa Ruma ħadd tkun qed tintlab il-logħba bejn l-Italja u t-Turkija. Dan il-kampjonat li kellu jibda s-sajf li għadda kellu tħassar minħabba l-pandemija tal-COVID-19 fejn il-UEFA issospendiet għal din is-sena. L-edizzjoni tal-Euro 2020 se tkun is-16 l-edizzjoni tal-kampjonat għal pajjiżi Ewropew li se jaħbad ukoll mal-61 anniversarju tal-ewwel kampjonat Ewropew. Għall-ewwel darba it-tornew tal-Euro se jkun mifrux fi 11 il-belt, fi 11 il-pajjiż li jitkellmu 10 lingwi differenti, 51 partita b'kollox, b'żoni ta' ħin differenti. Minn Ruma għal Baku, minn San Pietruburgu għal Copenhagen, minn Amsterdam għal Bukarest, minn Glasgow għal Sevilla, minn Munich għal Budapest li jwassal għal żewġ semifinali u l-finali li se jintlabu f'Wembley Stadium f'Londra. Għandha tkun festa kbira ta' futbol għal miljuni ta' dilettanti ta' din il-logħba madwar l-Ewropa. Il-pajjiżi kollha li se jilqgħu l-kampjonat se jippermettu l-partitari jattendu għall-logħb. Dublin u Bilbao oriġinarjament kienu bliet ospitanti iżda tilfu dritt milli jospitaw il-logħb wara li ma setgħux jiggarantixxu l-attendenza tal-ispettaturi. 24 tim qed jużem fil-Kampjonat Ewropew tal-2020 bil-Finlandja u l-Maċedonja ta' fuq ikunu l-unika timijiet li qed jiddebuttaw f'din il-kompetizzjoni. Ma jonqsux ukoll it-timijiet favoriti li ħajkunu qed jagħmlu bħal mamlu l-Portugal propju 5 snin ilu. Fost dawn it-timijiet insibu t-tim tal-Ġermanja, Franza kif ukoll it-tim tal-Ingilterra. Nistennew naraw min ħajkun it-tim li ħajolli dan it-tazza tant prezzjuża u xahar sabiħ mimli futbol.